Il-Ministri Anton Refalo u Silvio Xkembri komplew jiddefendu l-mozzjoni li ressa il-Partit Laburista u li se tkun diskussa l-erba fil-Parlament Malti. Mozzjoni li hija waħda partiġjana u li mhux qed titressa għal ġid tal-poplu Malti u Awċi. Bil-Ministru Refalo inkredibilment lanqas kien jaf li tresqet din il-mozzjoni. Tant li kellu jaqbes il-Ministru Silvio Xkembri iweġeb għalih. Inti taqbel li wasaltu sal-punt li jitresqu mozzjoni partiġjana fil-Parlament? Għalli ma mozzjoni għattedek uġbok. Sunna ħatres u għada. Taxix? Għada. Il-mozzjoni li għafavur. Le, il-mozzjoni għafavur il-pajis. L-isem stess huwa kontra l-oppozizjoni. Le, għall-ġir tal-oppozizjoni. Parlament istituzzjoni tal-poplu, allura tistenna li tiddiskutu iżjed affarijiet li joqtu l-poplu, Ministru, ma taħsibx? Iġvi l-ġid tal-poplu ma taħsibx li il-pista l-olli tal-ħajja u l-iktar ħaġa li inkwitom jew it-traffiku? Iġifiri il-ġid tal-poplu Malti, wow, ċu l-pajis, fl-axar mill-axar, inti tista fil-mozzjoni ta' għadek, irrit il-Partit Nazzjonali sta jitkellem kif l-opinjoni tiegħu ħajsolvi dawn l-ixxus li jitkellem fuq. Fl-aħħar jiem bosta kienu dawk li kitbu fuq il-medja soċjali dwar kif il-prezzijiet qed jibqgħu dejjem jolew. Xi ħaġa li ġiet ikkonfermata wkoll miċ-ċifri li ġew ippubblikati mill-NSU għax-xahar ta' Settembru li wrew li r-rata tal-għolli tal-ħajja f'Malta tinsab fil-livell ta' 2.4%. Iżda l-Gvern donnu li aktar jinteressaħ li juża l-ħin tal-Parlament biex jiddiskuti mozzjoni partiġjana kontra il-Partit Nazzjonalista.